il-ġimgħa tat-tielet ġimgħa tal-Avvent. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 1, versi minn 18 sa 25. It-tnessil ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien saret bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibata bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, xejn la tibsa tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu. Hi se jkollha iben u inti issemmih Ġesu, għax hu isalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Dan kollu ġara biex isseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel li bil-sinna jfisser Alla magħna. Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħa lil martu għandu, imma baqa' ma arafix sa ma kellha iben u semmih Ġesu. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Ġuseppi li kien raġel ġust, li kien qed jaħseb li minflok jixli lil Marija jibata x'imkien bil-moħbi tan-nies, wieġeb għas-saltna ta' Alla b'ġenerożità u jilqa li jieħu wkoll ir-responsabbiltà li jieħu ħsieb u joffri protezzjoni lil Marija u lill-liben ta' Alla imnissel f'ġufa. U obda minnu fih għal kmand tal-anġlu u bla telf ta' żmien ħa lil Marija għandu. Minkejja li ma kellhomx irwol faċli, Ġuseppi u Marija għaddew minn ħafna tiġrib, skumdità u perikli minn kull imkien. Alla ippremjhom għal fiduċja tagħhom billi ħaħsibhom u proteġihom hu permezz tal-gwida li tom bl-anġlu u b'xi bnedmin orrief. Kemm Marija kif ukoll Ġuseppi huma mudell ta' fidi għalina. U int, kif titratta diffikultà f'ħajtek? Kemm tibqa' temmen li l-id ta' Alla qed tmexxik fid-dlam li jkun hemm madwarek? Alla qatt ma jitilqek, imma ma jistax jiggwidak bħalma għamel ma' Marija u Ġuseppi jekk int ma titolbux jagħmel dan. Jekk int biss tgħidlu ħanafda ħajti f'idejk u timxi skont talimu u tgħix tassew u jiġi u jibqa' miegħek sa ma jwasslek fil-glorja tas-sema. Mulej Ġesu, inti il-Messija u s-Salvatur tad-dinja, it-tama ta' Iżrael u tan-nazzjonijiet. Saltan fuq il-ħsibijiet ta' moħħi u x-xewqat ta' qalbi u kun ir-re tad-dar tiegħi. Marija Ġesu, ir-re, lilek għamlek reġina fuq il-ħolqien kollu għax hekk oġbu. Int li oġobtu bl-attitudnijiet tal-ħajja tiegħek, itlob għalija ħalli ma nħalli xejn f'ħajti li jżommni lura milli nirċievi il-ferħ dejjiemi tas-salvazzjoni u tal-fiduċja kompleta tiegħi fik u f'ibnek li tiggwidawni f'kull ħaġa.
Amen.